Aktar inkwitar kap nazjonalista jidrin dalija kif stħarriċ intern jam il-partijt nazjonalista wara l-istess riżultat tal-istħarriċ ta' torċa tal-ħat li għadda. Danu l-istess tħarriċ li wara fiduċ assoluta fil partit Laburista maġġoranza ta' 75.000 vot. Kif svelaw imkejjem fil partit Nazzjonalista mal gazzetta l laġir ta' jidrin Delija jikkontrasta sew dak li għal publikament. Danek kif fil-waqt li jusaha li bħalissa mux importanti l-popolarita, sa mill-ewwel il-ġimattija u bħala kap, u għabedajt l-oprendi kont warriħor ta' kif kien l l-istħarriċ fuq u il-partijt li jmexxi. Istħarriċ li fil dawl tal-qasma kbira fil-partijt u l-movement kontra dalija, kien t jittama li kun jistajmur biħ u ddim il-dissidenti tal-partijt. Izda dalija spara fsaqaħ stesek kif il-rizultat tal-istħarriċ taħ l-istis rizultat tal istħarriċ taħ l rizultat tal gazzetta torċa u dan kompli aktar saħħa l grup ta' kontra Delija. L-istess gazzetta kompli t kif Delija xejn ma kellu ġimma tajba war li stħarriċiħor din id-darba tat Times, wara kem il-poplu għandu fiduċa fl-istituzzjonijiet. Dan wara l-Delija għu attak ba' preċedent fuq l-istituzzjonijiet ta' pajizna.